Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ejjew fil-bidu ta' din il-Quddisa nirringrazzjaw il-Alla tal-li fil-komunitajiet tagħna madwar il-Gżejjer eżis tagħna il-komunità tista' terġa' tiltaqa' biex tiċċelebra l-Ewkaristija flimkien u nilqgħu fuq ix-xuftejn tagħna il-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Aħna nfakru dan il-misteru kbir ta' mħabba ejjew nitolbu maħfra ta' kemm il-darba fittixna lilna nfusna fl-imħabbiet tagħna ta' kemm il-darba xoftejna ma laqgħux l-imħabba imma kasbru id-dinjità ta' ħaddieħor. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax omnibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te. Adoramus te, glorificamus
nitolbu. U Alla jien dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għeda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li intalla u tajxu s-saltan ma' Alla l-Missier fl-imkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lill-poplu u qal: Ftakar fil-mixja kollha li mexxiek il-mulej Alla tiegħek matul dawn l-40 sena fid-deżert biex iċekknek u jġarbek ħalli jkun jaf x'għandek f'qalbek jekk trid toqgħod għall-kmandamenti tiegħu jew le. Huwa ċekknek, ried li tbagħat il-ġuħ. Imbagħad temek il-manna li la int u lanqas missirrijietek ma kontu qatt tafu biha biex jurik li mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem imma b'dak kollu li joħroġ minn fomm il-mulej. B'dan jgħix il-bniedem. Qis li ma titkabbarx qalbek u tinsa l-mulej Alla tiegħek li ħarġek mill-art tal-Eġittu, mill-art tal-Jasar, u li mexxiek fid-deżert kbir u jwaħħax mimli sriep velenużi u skorpjuni, art nixfa bla ilma xejn, li ħariġlek l-ilma mill-blata ta' żniet, li temek il-manna fid-deżert li missirrijietek ma kienu jafu biha xejn. Il-kelma tal-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej, faħħar lill-Alla tiegħek Sion, u jsaħħaħ l-istanek tal-bibien tiegħek u jbierek ġewwa fik lil-uliedek. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej, u jqiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek bl-aħjar qamħ ixebbek, u jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri l-kelma tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej, u jxandar kelmtu lil Ġakob il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu, lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu. Sebbaħ Ġerusalem lill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti. Il-kalċimbirek li fuq ngħidu il-barka mhuwiex għaqda mad-dem ta' Kristu? U l-ħobs li naqsmu mhuwiex għaqda mal-ġisem ta' Kristu? Għax la l-ħobża waħda, aħna li aħna ħafna, aħna ġisem wieħed, il-kol kemm aħna nieħdu sem minn ħobża waħda. Il-kelma tal-mulej. Salvatorem, lauda ducet pastorem, in hymnis et canticis, quantum potestantum aude, quia maior omnia aude, nec laudare sufficis. Laudis te
scelos tuene, tu nos bona fac videre, in terra viventium. Tu qui unctacis et vales, qui nos facis in mortales, tuos ibi comensales, coeres et sodales, fac sanctorum civium. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lin-nies, jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu, kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom, tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi huwa tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili huwa wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Fili la Kristu. Għamilna sawma ta' 3 xhur. U llum fil-parroċċi u l-knejjes tagħna il-komunità tista' tibda terġa' tiltaqa' biex tisma' l-kelma ta' Alla u tirċievi l-Ewkaristija. Irridu nagħmlu dan f'kuntest partikolari li jeħtieġ ħafna restrizzjonijiet biex din il-laqa ta' mħabba ma twassalniex għal mart li jġib il-mewt, imma tibqa' tieħu ħsiebna. Din il-laqa ma' Ġesu tibqa' tkun espressjoni ta' mħabba u ta' karità. Fl-1920 mit sena ilu, il-Papa Benedittu XV ħabbar lill-Knisja kollha li kien
se jagħti t-titlu sabiħ ta' duttur tal-Knisja lil wieħed mis-Sirja li kien għex 16 seklu qabel, San Efrem id-Djaknu. 10 snin ilu il-Papa Benedittu propju fis-sena li fih ġie fostna u f'din il-Knisja wkoll tkellem dwar San Efrem. U f'dik il-laqgħa ta' nhar Terba, il-Papa Benedittu ikkwota silta sabiħa mit-tagħlim u mill-innijiet ta' San Efrem. Fil-ħobs tiegħek, kiteb San Efrem, hemm moħħbi l-ispirtu li ma jistax jittiekel. Fl-inbit tiegħek hemm in-nar li ma tistax tixorbu. L-ispirtu fil-ħobs tiegħek, in-nar fl-inbit tiegħek. Xi ġmiel milquh fuq xoftejna. Għal San Efrem ix-xoftejn tagħna huma eżies mhux biss għax jesprimu l-imħabba fl-intimità tal-maħbubin, imma li ukoll permezz tagħhom aħna nitrejqu bil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Jekk in-nar mibgħut minn Alla fl-antik, jgħid San Efrem, kien niżel bil-korla biex jeqret lil midinbin, in-nar tal-grazzja, Ġesu Ewkaristija, jinżel fuq il-ħobs u jibqa' fih, mhux biex jeqret lil bniedem, imma biex aħna li nieklu minn dan in-nar tal-ħobs nieħdu l-ħajja. Jekk lil Iżajja l-mulej meslu xuftejh biex jisaffih, il-mulej mhux biss jisaffina billi jidħol fina, imma fil-bewsa ta' xoftejna jagħtina l-ħajja. Kemm il-darba fil-Vanġelu smajna Ġesu jinsisti fil-bżonn li aħna nersqu lejh, nieklu ġismu, nixorbu demmu biex aħna jkollna il-ħajja. Eżies ix-xuftejn ta' kull wieħed waħda minna u t-talba tagħna hija li x-xuftejn tagħna ikunu strument ta' mħabba u qatt ta' tradiment bħalma kienu għal Ġuda u jirċievu b'qalb safja il-ġisem u d-demm eżies tal-mulej. Illum qegħdin infakru wkoll loti ġenerus tad-demm li bih aħna nassiguraw il-fejqan u l-ħajja lil tant nies. Kemm ħaġa sabiħa li qegħdin niċċelebraw din il-ġenerożità tant nies li jagħtu d-demm tagħhom propju fil-ġurnata tal-Ewkaristija. Għax Ġesu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, bil-kelma tal-Missier, jitrasforma l-inbit li nofrulu f'demmu, bħalma jitrasforma il-ħobs li nofrulu fil-ġisem għażiż tiegħu. Ejjew nilqgħu id-don tal-Ispirtu, id-don ta' dan in-nar li l-mulej kellu ħerqa li jitfa' fid-dinja. Għandi nar u kemm jien ħerqan li ikun jista' jaqbad. Aħna u nitolbu lil komunitajiet tagħna minn daw il-laqat li ssabdew u jalla jkomplu jirċievu il-manteniment ta' ruhom, il-ħobs tal-ħajja, ejjew nitolbu wkoll għal min fil-passat biet minn dan il-ħobs u minn dan l-inbit, minn dan l-ikel u minn dan ix-xorb. Biex l-għaġġ li ħassejna l-koll u l-ġuħ li kellna f'din is-sawma tant kbira jittaffew bil-preżenza tagħna fil-knejjes tagħna.
Jina nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mill-Missier, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier u nitolbuh l-ewwel net tal-komunitajiet tagħna biex il-ġuħulaġġ li għandhom għall-Ewkaristija jittaffa permezz tal-ħniena tal-mulej. Nitolbu għal pajjiżna biex il-mulej berikna bis-saħħa, bl-għoża u bl-għaqda. Nitolbu biex il-mulej ibiet minna kull tip ta' mibeda, ta' razziżmu, ta' għejra u ta' vjolenza, anke bil-fom u bil-kliem, biex il-mulej jipproteġina mill-ħażen kollu. Nitolbu għat-tfal li fix-xhur li ġejjin se jirċievu lil Ġesu Ewkaristija l-ewwel darba biex fil-familji tagħhom isibu ken, qawwa, erf u fidi. Nitolbuk mulej għal-morda kollha tagħna, għal dawk li għaddejjin momenti diffiċli biex int tkun il-faraġġ u l-fejqan tagħhom. Mulejna f'dawlek li l-ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet u f'dawn l-aħħar xhur biex int tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk mulej li tagħtina qalb kbira li permezz tagħha il-ħobżna li jkollna naqsmuha minn m'għandux u anke min jista' jagħti id-demm biex jagħti l-ħajja u l-fejqan lill-oħrajn. Ilqa' mulej it-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen.
Ikun joġob lill-Alla l-Missir li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-slim li b'mod mistiku huma mfissra b'dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U l-qassis tas-sew ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala l-vittma għas-salvazzjoni tagħna. U ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu imxerret għalina, nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mysterium fidei. Mortem tuam annuntiamus Domine, et tuam resurrectionem confitemur, dolem venias.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li hija tiegħi, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Qui tollis peccata mundi, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Alla dalu li neħid nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Panis angelorum, factus cibus fiatorum, vere panis filiorum, nomitendus caribus. In figuris presimiatur, unis Alius mascere mutatur,
est et fides supplementum, sensum defectui. Genitori genitorque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti abut troque, compassit laudatio. Amen. Nitolbu. Għamil mulej li aħna nduqu minn issa l-ħlewa li għatinġarbu bid-dera tijek fis-sema, li hawnhekk int tatina ħjiel tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-dem għażiż tiegħek. Int li taxxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Biro Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.